B'investiment ta' 6,5 miljun euro ser tkun implementata sistema ta' digitalizzazzjoni tas-settur marittimu ta' pajjiżna. Dan wara li b'fondi Ewropej tlestew studji ta' kif Malta tista' tkun l-ewwel ġurisdizzjoni marittima li timplementa id-digitalizzazzjoni tas-servizzi tagħha. B'hekk dan is-settur ta' pajjiżna ser iservi bħala proġett pilota biex jiġi implementat minn reġistri oħra fl-Unjoni Ewropea. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn il-Ministru għat-Trasporti Imborġ stqar kif għall-ewwel darba fl-istorja fil-waqt li l-bandiera Maltija żammet posta bħala l-akbar reġistru merkantili fl-Ewropa u s-sitt post fid-dinja, ir-reġistru kwalifika mal-aqwa 20 reġistru f'dik li hija l-lista tal-bajda tal-Memorandum ta' qbil ta' Pariġi. Ġie spjegat kif sal-aħħar ta' sena li għaddiet in-numru ta' bastimenti reġistrati kien ta' kważi 9300 bastiment, żieda ta' 2.2% fuq is-sena ta' qabel. Din l-industrija tiġġenera aktar minn 14% tal-prodott domestiku gross ta' pajjiżna, din l-attività biss tħalli 24 miljun euro lil Transport Malta tul is-sena li għaddiet. Il-Ministru Imborġ stqar kif fl-aħħar 9 snin reġistru Malti kważi rdoppja t-tunnellaġġ reġistrat bid-dħul iġġenerat jiżdied b'aktar minn 82% fuq l-2012. Mhux biss allura ħabbarna il-mod ta' kif kbirna, ta' kif irdoppjajna, ta' kif fl-aħħar 9 snin din l-amministrazzjoni irdoppjat ir-reġistru, imma anke li issa nkunu l-ewwel fl-Ewropa illi jkollna sistema digitalizzata u allura dik tkompli tejjeb l-effiċenza tant illi l-Kummissjoni Ewropea tkun qed tuża l-mudell tagħna biex ġurisdizzjoni oħra Ewropej ikunu huma li jikkopjawna.